Ta' kull sena, is-sezzjoni tal-ispiżerija tal-għażla tiegħek tiġbor aktar minn 300,000 euro f'mediċini mingħand 220 spiżeriji mifruxin madwar Malta u Għawdex ħalli bekk taħżinhom u tara li qed jinżammu fl-aqwa stat filwaqt li tqassam kull fejn ikun hemm skarsità sabiex bekk din il-mediċina tintuża bl-aħjar mod possibbli kif ukoll ma tinħelix. Dan ġie żvelat mill-kap eżekuttiv tal-ispiżerija tal-għażla tiegħek Silja Falzon f'intervista ma' One News brabta mas-sejba ta' 2200 pillola li nstabu morbija f'borża tal-plastik sewda f'ġemb ta' triq fil-Qawra. Li tara mediċina mormija hija xi ħaġa vera li tħassibna. Tħassibna xem l-ewwel nett hemm ħela kbira u wkoll għax il-mediċina qatt m'għandha tintrema b'dak il-mod. Mistoqsija dwar x'seta wassal għal dan l-atteġġjament. Silja Falzon indikat żewġ biżgħat komuni minn fost il-persuni li għandhom aċċess għall-iskema tal-ispiżerija tal-għażla tiegħek li wassal sabiex jieħdu aktar mediċini milli għandhom bżonn, bil-konsegwenza li din tispiċċa tinħela u tintrema. Hemm dil-biża' hemm żewġ biżgħat. L-ewwel waħda ili jekk ma mmurx niġbora nitlef id-dritt tiegħi li niġbora li nerġa' ngħid mhux se titilfuh. Ġifieri id-dritt tal-persuni għall-mediċina qiegħed fil-liġi u tagħhom u ħadd ma se joħodulhom. Issa mbagħad hemm raġuni oħra naħseb qataw mentalità ta' nies li jibżgħu illi aħjar nieħdu biex jekk jiġi nieqes ikolli d-dar. Mistoqsija dwar kif wieħed jista' jiddisponi mill-mediċina meta din tkun skaduta. Silja Falzon saħħet dwar l-importanza li tintrema b'reqqa kbira. Qatt m'għandna narmuha fi skart normali għax il-mediċina hija prodott attiv li għandu ċerta karatteristiċi m'għandux imur fl-iskart normali. Issa, la darba trid tintrema għand il-waste serve fis-civic amenity sites li għandhom madwar Malta u Għawdex il-waste serve. U dawk mbagħad jiddisponu minnha kif suppost skont il-liġi. Preżentament hemm aktar minn 150,000 persuna reġistrata fl-iskema tal-ispiżerija tal-għażla tiegħek, filwaqt li hemm aktar minn 136,000 individwu attiv, fejn kull 8 ġimgħat jieħdu l-mediċina b'xejn. Ta' kull sena l-operat tal-ispiżerija tal-għażla tiegħek jonfoq 24 miljun euro fis-sena sabiex jimporta f'Malta aktar minn 800 prodott differenti li jinkludu kemm mediċini għal mart kroniku kif ukoll dawk akuti. Filwaqt li fakret li f'każ ta' mediċini out of stock, il-pubbliku huwa mħeġġeġ sabiex l-ewwel ma jagħmel huwa li jagħmel kuntatt mat-taqsima tal-ispiżerija tal-għażla tiegħek u saħqet ukoll dwar l-importanza li kemm jista' jkun nevitaw il-ħela.